Il-Prim-Ministru Joseph Muscat it-tnejn wara nofsinhar ġie preżentat b'numru ta' proposti li ħarġu mill-Parlament taż-żgħażagħ li sar fit-19 ta' Settembru li għadda. Il-Prim-Ministru qal li f'dawn l-aħħar snin dejjem attenda s-sessjonijiet tal-Parlament taż-żgħażagħ fejn ġew diskussi temi li antiċipaw id-diskussjonijiet li kellhom isiru fil-futur. B'referenza l-liġi tal-Unjoni Ċivili, il-Prim-Ministru Joseph Muscat qal li sentej qabel li bdiet din id-diskussjoni, il-Parlament taż-żgħażagħ kien diġà ddiskuta drittijiet tal-koppji tal-istess sess u l-adozzjoni. F'intervent li għamel Cleven Portelli, membru tal-Parlament taż-żgħażagħ, fisser kif iż-żgħażagħ għandhom isemmu leħinhom u jagħtu l-idejat tagħhom dwar suġġetti li jolqtu lis-soċjetà ġenerali, bħal mhom l-edukazzjoni, l-involviment taż-żgħażagħ fil-politika u l-isport, l-IVF, il-prekarjat u l-ġustizzja. Huwa qal li l-ħidma ta' dawn iż-żgħażagħ ma tiqafx mad-diskussjoni fil-Parlament, imma minn żmien għal żmien jorganizzaw seminars u laqgħat pubbliċi bl-iskop li jwasslu l-vuċi tagħhom bl-aktar mod effettiv.